4 snin mill-ftuħ tal-Parlament, l-Ispeaker tal-Kamra Anġlu Farrugila il-menta dwar kif il-binja l-ġdida qed tagħmel l-ilma. F'konferenza tal-aħbarijiet, l-Ispeaker fisser il-problema bħala waħda straordinarja għax qal li l-ħaddiema għamlu minn kollox biex jaraw minn fejn dieħel l-ilma. Madankollu stqar li s'issa ħadd għadu ma sab tarf ta' din il-problema. Binja ġdida m'għandix ikunna l-ingress tal-ilma, speċjalment ingress tal-ilma minn diversi postijiet fil-Parlament li qed tikkawża problemi anka għal ħaddiema u anka l-membri parlamentari illi ma jistax jużaw ċertu postijiet fl-istess binja. Huwa qal li l-ilma qed jagħmel mis-soqfa fosthom tal-plenarja mit-taraġġ li jintuża f'każ ta' emerġenza, il-livelli ta' taħt l-art u mill-Kamra tal-Oppożizzjoni. Dr. Farrugila qal li minkejja li l-Parlament qed iħallas mal-100,000 € fis-sena għal manutenzjoni tal-binja, l-ilma baqa' dieħel bil-konsegwenza li qed issir ħsara wkoll fil-ħadit li jissaddat. L-Ispeaker Anġlu Farrugila qal li huwa konxju minn kawżi li għaddejjin fil-qorti fil-konfront ta' xi kuntratturi, iżda saħaq fuq il-ħtieġa ta' soluzzjoni. Matul il-konferenza, Dr. Farrugila qal li ġie deċiż li l-Parlament jibda jitlaqqa bejn l-4 ta' wara nofsinhar u s-7 u nofs ta' filgħaxija. Huwa tkellem ukoll dwar il-ħidma li se ssir mill-Parlament waqt il-konferenza parlamentari tal-grupp 5+5 li se tiltaqa' f'Malta din il-ġimgħa tiddiskuti bosta temi f'wosthom l-immigrazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.